F'Ottubru tas-sena l-oħra l-kumpanija Sargas kienet ippreżentat pubblikament il-pjan tagħha għal bini ta' power station f'pajjiżna b'teknoloġija ġdida. Sargas kienet qalet li din il-power station kellha twassal għal ħafna inqas niġis u biex il-kontijiet tad-dawl jorħsu bin-nofs. Meta kienu f'pajjiżna l-uffiċjali ta' Sargas kienu qalu li l-Gvern kien raqgħet għal sena u nofs fuq il-proposta tagħha. Dak iż-żmien il-Prim Ministru Lorenz Gonzi għal iktar minn darba għamel kritika qawwija ħafna fil-konfront tal-proposti ta' Sargas u ddikjara illi huwa jippreferi l-impjant tal-BWSC u l-interconnector bejn Malta u Sqallija. Madankollu minn tarif moti fil-Parlament fl-aħħar sigħat mill-Ministru Tonio Fenech jirriżulta li issa l-Gvern ikkummissjona lill-kumpanija KPMG biex tagħmel studju dwar il-proposta ta' Sargas li ma studju għadu għaddej. Fil-jiem li għaddew il-Ministru Tonio Fenech fil-Parlament ukoll meta wieġeb mistoqsija tad-deputat Laburista Owen Bonnici ħabbar li l-kostruzzjoni tal-impjant tal-BWSC huwa lest u qed jiġi ttestjat bil-għan li skont Fenech ikun assigurat li l-impjant jaħdem skont l-aqwa standards ambjentali. Fil-Parlament il-Ministru Fenech ħabbar li l-pagamenti li saru lill-BWSC s'issa jammontaw għal 157 miljun euro u jonqos jitħallsu 8 miljun euro oħra mill-pagamenti assoċjati direttament mal-kuntratt.